F'April li għadda waqt il-kunċert ta' James Blunt il-pulizija pprojbixxiet il-beħ tal-alkohol għaliex qalet li fost l-udjenza kien hemm żgħażagħ ta' 17-il sena. Kwotat mill-ġurnal The Sunday Times tal-10 ta' April is-segretarju parlamentari Mario De Marco kien qal li l-mod ta' kif kienet qed tiġi interpretata l-liġi ma jagħmilx sens u għalhekk kien hemm bżonn li tiġi emendata. Ma nemminx li l-projbizzjoni tal-beħ tal-alkohol fil-kunċerti u l-festivals li jġbdu lihom massa kbira ta' nies tagħmel sens għal Mario De Marco. Minn dakinhar sal-lum għaddew kważi 3 xhur u l-liġi baqgħet ma ġietx emendata, il-konsegwenza li nuqqas ta' ċarezza fil-liġi qed wassal għall-interpretazzjonijiet varji. Buħud jippruvaw iduru mal-liġi biex jekk ma jitlux mill-bib jitlu mit-tieqa. Kif ġara fl-aħħar kunċert tal-I Love MTV li għaliex dan il-kunċert kien blaħlas, tħallew jintremaw kiosks fit-triq biex jibjaw l-alkohol. Fl-istess ħin l-organizzaturi ta' dan il-kunċert, inkluż l-MTA stess, remaw stands apposta fejn l-invitati l-kol persuni l-fuq minn 17-il sena setgħu imorru f'dawn il-postijiet u jixorbu alkohol kemm iridu. Dak li ġara fl-I Love MTV u sama l-emendi li ġew mweda minn Mario De Marco 3 xhur ilu jitlu fis-seħħ, l-organizzaturi tal-kunċert jibdew jaraw kif waqt l-avvenimenti tagħhom jista' jinbih l-alkohol. Il-ġurnal The Sunday Times tkellem mal-organizzaturi tal-kunċerti ta' Joseph Calleja u Santana u ma qalu li ser jippruvaw jikkupjaw dak li jagħmlu tal-I Love MTV. Fil-waqt l-organizzaturi tal-kunċert ta' Zucchero qalu li mhux qed ibjew biljetti lil żgħażagħ taħt 17-il sena. Sa dan it-tant il-ġurnal The Sunday Times qal li qatt m'hemm l-ebda data ta' meta l-gvern fi ħsiebu jsolvi din l-anomalija li tista' twassal għal abbużi.